għandu idu iebsa. Il-papà ta' Konċetta kien bniedem biżel ħafna u ma jqafx minuta. Araħ kull meta jiġi lura minn ġurnata xogħol jintefa' fil-kamra tal-imbarazz li kellu u jara x'ħajjivvinta. Din il-kamra kien imlija b'diversi oġġetti matul iż-żmien li kien sab jew ġab mingħand ħaddieħor li ma kienx qatt kellu użu għalihom, aktarx li kienu għarrimi. Iżda l-papà ma kien jarmi xejn u moħħu biex jipprova jsewwi u jirranġa. Ma tantx kien jonfoq flus malajr. Illum tant għandu affarijiet fil-kamra mimlija sas-saqaf li bil-kemm tista' tgħaddi. Ma nafx kif jiftakar fejn qiegħed l-oġġetti kollha. Il-mamà qatt ma kienet tidħol f'dik il-kamra u lanqas ma kienet tħalli lil Konċetta għaliex l-imbarazz u l-ħmieġ kien idejjaqa. Darba waħda, il-mamà kienet qiegħda tgħalli l-kitla fuq il-kuker. Meta f'daqqa waħda dan għamel ħoss qawwi u ma baqax jixel. Ippruvat tixalu kemm il-darba, iżda kien kollu għal xejn. Marret ħabbat lil papà li kien qiegħed fil-kamra tal-imbarazz tiegħu u ġie jara x'kien ġara. Ressaq il-kuker u bi ftit batija ġarru fil-kamra tal-imbarazz biex jipprova jsewwih. Wara ħafna ħin tistenna lil papà jipprova jara x'jista' jbiddillu u jirranġalu, il-mamà qabżitilha u qaltlu li riedet tixtri kuker ġdid. Kienet rat offerta fuq magazzin ta' mudell ġdid ta' kuker tal-elettriku u xtaqet li tixtri dan. Iżda l-papà wara li qata' qalbu li jsewwih u li għandu idu iebsa ħafna għalilha li kien se jaħsbilha għal wieħed irħas u. Il-papà telaq mid-dar bil-karozza u ftit tal-ħin wara ġie lura u miegħu ġab kuker illi kien jidher antik. Il-mamà staqsitu minn fejn kien xtrah u għalilha li kien akkwistah bi ftit flus mingħand ħabib tiegħu li kien se jarmih. Malli semat hekk, il-mamà tela l-addem mar-rasa u saret ħamra nar. Qaltlu li bil-fors kien hemm raġuni għaliex il-kuker kienu se jbidluh. U żgur li kien hemm, malli ppruvaw qabduh, indunaw li l-fjamma kienet baxxa wisq u l-mamà issa li tilfet il-paċenzja qabdet u ħarġet il-barra hi. L-għada filgħodu malli l-papà niżel fil-kċina sab li l-mara tiegħu kuntenta issajjer fuq il-kuker li kien jidher ġdid f'jamant. Malli ratu u staqsija kemm kienet xtratu, qaltlu li kienet ħaditu b'offerta iżda ma semmitlux l-ammont li nefqet ma jmurx il-papà jagħtih xi ħass ħażin u li għandu idu iebsa. Tifsira. Hawn nies illi jaraw kif jagħmlu sabiex jiffrankaw kemm jistgħu u meta jiġu biex iħallsu iżommu lura ħafna. Tajjeb li ma tberbaqx il-flus bla ddoċċ, iżda wieħed għandu dejjem iħallas dak li hu meħtieġ.